Għal boħra fil-budget il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna injora il-ħidma tad-diplomatiċi Maltin b'nuqqas serju ta' għajnuna finanzjarja effettiva. Sostna dan fil-Parlament b'reazzjoni għal-budget il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet barranin Carm Mifsud Bonnici fejn fil-waqt li insista li din kienet sena mimlija sfidi sa illi f'dawn iċ-ċirkostanzi li qed ngħixu fuq livell diplomatiku il-Gvern dejjem sab lid ta' kooperazzjoni min-naħa tal-Oppożizzjoni b'mod partikolari sabiex inġibu lura pajjiżna il-Maltin jew ġew ripatrijati lejn pajjiżhom ħaddiema barranin. Fil-Parlament Carm Mifsud Bonnici kumpara lil Ministru Evarist Bartolo ma' Pumpier illi fil-ħidma tiegħu kellu jissalva dak illi kienet jinħaraq mit-tmexxija preċedenti kawża ta' tmexxija ħażina minħabba l-intħil mill-uffiċċju tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Wasaħa illi fl-aħħar 7 snin taħt Gvern Laburista pajjiżna għadda minn ħafna episodji illi żgur diversi ambaxxati rrapportaw dwarhom. Carm Mifsud Bonnici insista illi l-interessi internazzjonali tal-Gżejjer Maltin għandhom jiġu segwiti b'attenzjoni anke minħabba il-konsegwenzi li ser tkun qed iġġib magħha Brexit u qal illi l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea m'għandux jaffettwa r-relazzjoni importanti ta' pajjiżna mal-Commonwealth fil-waqt illi stqar illi fil-budget sfortunatament l-għajnuna illi ser tingħata lin-negozji Maltin u Awċin rigward l-impatti li ser ikollhom kawża ta' Brexit hija kważi ineżistenti. Il-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-aċċessibilità għall fondi u l-budget Ewropej Kristi De Bono sostniet li l-budget għas-sena 2021 falla milli elenka pjan ekonomiku fit-tul illi jiggarantixxi sostenibilità ekonomika, ambjentali u soċjali. Hija qalet illi issa mill-intenzjoni rridu mmorru għall-implementazzjoni tal-fondi Ewropej b'mod partikolari mir-Recovery Fund. Kristi De Bono sostniet illi wieħed kien jistenna aktar informazzjoni dwar kif dawn il-fondi ser ikunu qed jiġu mqasma u insistiet illi jeħtieġ pjanar serju sabiex dawn il-fondi li pajjiżna għandu dritt għalihom ma jitlifhomx. Il-Deputat Nazzjonalista qalet illi dan huwa żmien opportun sabiex ngħinu lill-SMEs u l-NGOs ta' pajjiżna b'mod konkret. Huwa żmien illi ngħinu lin-negozji, anzjani u żgħażagħ tagħna anke fil-qasam diġitali. Kristi De Bono saħqet illi grazzi għal dawn il-fondi għandna ninvestu wkoll fl-iskejjel tagħna sabiex insaħħu l-għodod edukattivi ta' pajjiżna.